F'dan tmiem il-ġimgħa jaslu fit-tmiemhom il-festi ċelebrati fl-istaġun tas-sajf. Dan hekk kif se tkun iċċelebrata kemm il-festa tal-Vitorja u anki tal-Madonna tal-Grazzja. Mill-ġimgħa it-television se jkun qed jibda wkoll maratona ta' 3 ijiem fejn se jxandru total ta' 3 festi differenti permezz tal-programm Forċina. Il-ġimgħa se jkun qed iwassal l-ispettaklu pirotekniku mill-Mellieħa, is-Sibt il-festa tal-Bambina fin-Naxxar u l-Ħadd il-festa tal-Madonna tal-Grazzja f'Ħażabbar. Net News sar il-preparamenti għall-ispettaklu pirotekniku li se jkun qed isir il-ġimgħa fil-Mellieħa, spettaklu li se jkun maqsum f'żewġ partijiet. L-ewwel spettaklu tan-nar tal-ajru minn fuq ix-xari u wara spettaklu ta' nar tal-art u nar sinkronizzat minn ġol pjazza tal-Knisja. L-spettaklu tan-nar tal-ajru se jkun maqsum bejn nar sinkronizzat u nar tradizzjonali. Għandek bħalissa din nippreparaw ix-show tal-mużika li tinvolvi ħafna xogħol jiena fuq ġimgħa dejjin. Kil-bombineri ta' għadda nibdaw naħrqu għal xil 10, niftħu bija bil-mużika l-ewwel u mbagħad għandna xi tip ta' murtali tradizzjonali Maltejn. U mbagħad nerġgħu naqilbu għall-mużika u wara għandna murtali tal-kulur u narqu bil-grand final ta' Symphony of Colors. Fl-aħħar ġimgħat kien hemm kontroversja sħiħa dwar l-ispettaklu ta' nar li kien jinħaraq minn fuq il-Knisja. Kontroversja li ħallet impatt fuq din il-festa li għalija kellha tinstab soluzzjoni oħra. Fil-fatt in-nar issa se jkun qed jinħaraq minn fuq scaffolding fil-pjazza. Soluzzjoni li sibna armajna l-istrutturi biex naħarmu fuqhom. Però aħna għalkemm ħdimna u għamilnih minn qalbna, aħna mhux dan ix-show irridu. Aħna x-show tal-Knisja nagħmel appell bħal ma nagħmel l-Arċisqof biex wara l-festi nintaqgħu madwar mejda soluzzjonijiet hemm. Aħna tajnihom il-proposti, tajnihom li talbuna, però tweġiba sissa laqgħu ma saritx magħna. Ix-xandira ta' Forċina l-ġimgħa tibda fl-10 ta' filgħaxija.